Din is-sena l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Parlament, rati tmiem u l-bidu ta' leġislatura oħra. Il-President tal-Kamra tar-Rappreżentanti kien irrikonfermat din id-darba b'vot ta' fiduċja miż-żewġ naħat tal-Kamra. B'riflessjoni lejn din is-sena parlamentari, l-Speaker Angelo Farrugia spjega magħna kemm din is-sena sar xogħol fi żmien fejn pajjiżna kellu wkoll f'idejh il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Irid ngħid li dis-sena kienet sena movimentata ħafna. Kien ħafna xogħol fuq il-Parlament peress li kellna wkoll l-ewwel 6 xhur l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa. U allura fil-waqt li x-xogħol tal-Kamra baqa' għaddej xorta, infatti nista' ngħidlek illi matul l-aħħar leġislatura, ġifieri dik li kellna minn Jannar ta' dis-sena, qed nitkellem fuq dis-sena, sa end of April ta' dis-sena sa kemm budget il-kampanja elettorali, tresqu mhux inqas minn 29 mozzjoni, għaddew mhux inqas minn 28 liġi, ġifieri sar ħafna xogħol. L-Speaker spjega li din il-leġislatura bdiet b'ħidma li ma bħala b'liġijiet importanti bħal l-ugwaljanza ta' żwieġ kienu minn ta' quddiem biex għaddew mill-Parlament. Min issa, ġifieri sissa minn bdejna din il-leġislatura, kellna mhux inqas minn 28 liġi, ġifieri qed nitkellmu. Più o meno daqs kemm għamilna fl-ewwel parti ta' dis-sena u bqajna dejjem bix-xogħol. Ġew preżentati mhux iktar minn 3000 domanda parlamentari. Ġew impoġġija fuq il-mejt tal-Kamra, dokumenti ġifieri li jippreżenta l-Prim Ministru u Ministri, aktar minn 840 dokument. Dan kollha jkunu online kif taf int b'mod immedjat. Seduti parlamentari saru 120 seduta parlamentari. Allura kien hemm dar ritmu kontinwu. Ma stajniex ma nistaqsux lill-Speaker dwar miżuri mirati għal familji tad-deputati fosthom li mis-sena d-dieħla il-Parlament se jibda jiltaqa' f'ħinijiet aktar kmieni. Naħseb li wasanna li nimxu u f'temna kemm fil-House Business Committee kemm il-Gvern Oppożizzjoni ħanibdew b'ġurnata l-erba' u jiena x-xewqa tiegħi u naħseb li anke l-Gvern huwa f'di direzzjoni u nifhem li anke l-Oppożizzjoni li sas-sajf li ġej inkunu diġà bilna li l-ġranet kollha niltaqgħu kmieni mhux tard matul il-ġurnata. L-Speaker Angelo Farrugia temm l-intervista magħna b'appell imqanqal biex titjib l-imġiba tar-rappreżentanti tal-poplu. Però wieħed irid tikkontrolla. U biex ikun hemm dibattitu serju matul, ma tistax tasal biex poġġi ċertu kliem li tweġġa' u jien naħseb illi il-fatt illi saru dawn l-inċidenti u jiena mill-ewwel nikkontrolla għaliex ovvjament biżejjed ngħidlek illi f'din il-leġislatura għal kif bdiet diġà tajt 14 ruling, ġifieri deċiżjonijiet fejn fuq proċedura nagħti direzzjoni kif għandha titmexxa id-diskussjoni.